Insellmilkom u nistedinkom għad-99 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Meta għandna nitolbu fil-ħajja tagħna? Fil-Vanġelu ta' dan il-ħadd Ġesu jfakkarna li għandna nitolbu dejjem mingħajr ma nintelqu. Fl-isfond tal-Vanġelu ta' San Luqa li sejrin nisimgħu f'dan il-ħadd għandna l-ewwel qari maħud mill-ktieb tal-Eżodu. L-awtur sagru jirrakkonta ġrajja sabiħa immens Mosè li jitla fuq il-muntanja biex jitlob u jinterċedi għal poplu li kien qiegħed jagħmel battalja. Kull darba li Mosè kien jolli jdejh fit-talb il-poplu kien jirbaħ. Kull darba li kien iniżżel idejh ma jitlobx, il-poplu kien jitlef. L-awtur sagru jfakkarna li Mosè jippersevera fit-talb bl-għajnuna ta' Aaron u Hur li jżommulu idejh merfuqa l fuq biex ikompli jitlob għal poplu. Sinjal ta' perseveranza. Perseveranza fit-talb. Perseveranza fit-talb f'kull ċirkustanza. U dan huwa dak li jitlob minna Ġesu permezz tal-parabola tal-armla fitta, illi titlob ġustizzja lill-imħallef korrott li la kien jibża minn Alla, jgħid Ġesu fil-parabola, u lanqas mill-bnedmin. L-armla perseverat titlob ġustizzja lejl u nar, tant li skont il-parabola l-imħallef fl-aħħar iċedi għat-talbit tagħha u jagħmlilha ġustizzja, mhux biex jaqdi x-xogħol tiegħu, imma biex fl-aħħar mill-aħħar jgħid Ġesu fil-parabola jeħles minna darba l dejjem. U Alla mhux se jisma' it-talba tal-magħżulin tiegħu isaqsi Ġesu, ovvjament Ġesu mhux qed jagħmel paragun bejn l-imħallef ħażin u Alla li forsi jismana għax indejquh xejn minn dan. Ġesu jallimna nipperseveraw fit-talb għax nemmnu li Alla huwa missier li jisma' dejjem it-talba tagħna, missier illi jħobbna u li jixtieq il-ġid tagħna. U għaliex huwa missier ħanirraġunaw issa. Mhux dejjem jisma' dak li aħna nitolbuh, ma jagħtinix dejjem dak li nitolbuh, imma żgur jagħtina dak li huwa l-aħjar għalina u għal ħutna il-bnedmin. Jew nitolbu li jkollna din il-konvizzjoni li Alla jħobbna dejjem, jieħu ħsiebna dejjem, jagħtina dak li huwa meħtieġ għal ħajjitna issa u fl-eternità dejjem. Din il-konvinzjoni tixpruna il-perseveranza fit-talb li nitolbu dejjem u f'kull ċirkustanza. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.